L-ewwel Business to Business Expo li se ssir f'pajjiżna fl-ewwel ta' Ġunju ġibdet lejha kelliema prominenti mill-qasam internazzjonali. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Chris Cardona waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu. Fost il-kelliema hemm Sir Clive Woodward li huwa coach tar-rugby li mexxa t-tim nazzjonali Ingliż għar-rebħ tat-Tazza tad-Dinja fl-Awstralja fl-2003. Se jkun hemm ukoll Sahar Ħasemi li hija intraprenditur u kelliema dwar l-innovazzjoni u mentalità intraprenditorjali fin-negozju u hija l-moħħ wara ż-żewġ kumpaniji Coffee Republic u Skinny Candy. It-tielet kelliem prominenti huwa Chris Moss, il-fundatur ta' Orange Brand, kreatur ta' Magic Moments ta' Virgin Atlantic u ex-eżekuttiv prinċipali ta' 118. Il-konferenza se tinkludi wkoll sessjonijiet ta' masterclasses minn esperti u professjonisti fil-qasam dwar sfidi u opportunitajiet li jistgħu jiltaqgħu magħhom in-negozju moderni. Is-suġġetti jinkludu trasformazzjoni diġitali, l-importanza tad-data fin-negozji, introduzzjoni fuq każijiet ta' użu kummerċjali fuq blockchain u l-użu ta' LinkedIn minn Jason Miller, Content and Social Marketing Leader ta' LinkedIn. Il-Ministeru identifika n-nuqqas ta' tali opportunità li tiġbor l-industri kollha fis-suq lokali u għalhekk qed jimla dan l-ispazju meħtieġ hekk kif l-ekonomija dejjem tikber. Ma tonqosx il-preżenza ta' kelliema Maltin ukoll, kif spjega l-Ministru Chris Cardona. Ser ikollna wkoll guest speakers Maltin illi għamlu suċċess fin-negozju tagħhom, illi għandhom kumpaniji lokali kif ukoll kumpaniji illi internalizzaw il-rol tagħhom fin-negozju u naħseb illi din il-konferenza se sservi wkoll biex niġbdu lejn pajjiżna l-ewwel darba l-attenzjoni ta' dawk illi jkunu involuti f'dawn it-tip ta' konferenzi internazzjonali tan-negozju. Il-konferenza se tlaqqas idien ta' negozju lokali, imprendituri u startups ġodda f'ambjent ta' networking u ta' tagħlim għal dawk li qed ifittxu soluzzjonijiet biex jibnu n-negozju tagħhom.